fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. O Ġesu Ewkaristija, kun inti l-ferħ u lena ta' ħajti kollha. Ġejna mulej biex għal ftit momenti nitpaxxew bil-preżenza qaddisa tiegħek, moħbi għalina ġodan it-tabernaklu qaddis. Nibdew billi jinkantaw I will never forget you, namlu attenzjoni għal kliem li fiha. I will never forget you, my people. Ejja naraw x'inhi dik il-lezzjoni li l-mument irid ikompletina minn din it-tiskira tiegħu biex ngħidlek fl-Ewkaristija. Għallimna skit profond, għallimna umiltà tal-għaġeb, għallimna l-ubbidjenza kbira tiegħu għal-rieda ta' Alla. U issa se jgħallimna l-imħabba bla tarf. Lili ilu jistennini 2000 sena. Minix jena m'għandix 2000 sena, imma ilu jistennini li jasal il-moment li jienu minkun hawnhekk illum f'Santa Monika, ġo kamras ta' Santa Monika quddiemu saċerdut wara liħor. U disa wara l-oħra, sena wara l-oħra, u jien illum nista' nsibu x'ħin irrid. Bla ebda appuntamenti, bla ebda taqtih ta' qalb. Ġesu miegħi u fija, illum u dejjem, li l-ħobni bl-imħabba tal-ġen. U allura jiena għandi nimitaħ fl-imħabba tiegħi lejn Alla missieru u lejn il-proxmu. Dan Ġesu, din l-imħabba li għandu għalija. I will never forget you, żgur li ma nsinix. Ilu 2000 sena jagħmel din il-biċċa xogħol biex meta wasalt il-mument niġi jiena wkoll nitpaxxa mill-imħabba tiegħu. Ngħidulu mulej Ġesu. Enna ħanimitawk fl-imħabba tiegħek lejn Alla Papa, għamil dejjem dak li ridek, u lejn il-proxmu tagħna wkoll. Mulej Ġesu. Int tħobbna wis, kemm tħobbu l-bniedem? Marel jaħrab minnek u tiġri waraj. Noffenduk u titħassalna. Ninjorawk u tibatilna iżjed messaġġi. Tikkastidgana u taħfrinna. Tikkonfondina kultan u sabbarna. L-aħħar kelma dejjem favorina tassew intalla għani fil-ħniena. Intant ħabbejta lid-dinja li xamel Alla l-Papa li batana lil ħadd inqas minn dan liben waħdini li għandna qudiemna. Iva batu biex dan Ġesu jsalvana. Xibluha dik tagħna mulej li kultant inħobbu dlam aktar mid-dawl. Kif ma nitalmu qatt? Kif ma nixofux mill-qerda ta' kull mu prezzjuż mitkaxkir? Għaliex
bil-fors irrid jinnitbiet minnek flok nersaq lejk. Aziz Ġesu, intrefa mill-ġdid qudiemna għax ħibejnik, ġennibnik, injorajnik, ħu post fin-nofs mulej għax inti għaw jiġraqlek tkun fil-oli. Iġbet l-attenzjoni tagħna, ikkonvinċina minn imħabtek, tħallinix nobodu d-dawl biex nibqaw komdi u moħbinin fiħżunitna, imma ressaqna lejn id-dawl biex ma nistħux namlu s-sewwa. Ibqa ħobna ħafna mulej li inna l-bnedmi, mux għax xirqinna ta' imma għax int ħanin u taf li aħna dajfin ħafna.